Roberta Bela li fuq l-slogans u l-billboards qed iħamba għall-laqda kompla bin-narrattiva negattiva għall-aħħar b'gideb fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista u attakk wieħed wara l-ieħor taħt it-tinda tal-Labor fl-Imsida. M'għandhomx qalb. Mistoqsi dwar l-akkomodazzjoni soċjali minkejja li beda jqalleb fil-karti qabela xorta waħda ma semma assolutament xejn dwar il-housing u fil-verità ma seta' jsemmi xejn dwar dak li sar għaliex f'9 snin taħt Gvern Laburista ebda persuna ma daħlet tgħix f'housing soċjali ġdid tal-Gvern għajr għal blokka refurbished fil-Belt Valletta. U ironikament dan id-diskors intqal quddiem blokka tal-housing li għadha ġebel u saqaf fl-Imsida. Intant, element ewlieni taħt it-tinda kien id-diskors negattiv ta' Bela fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista fejn saħansitra kellu l-ardir jgħid li Gvern Nazzjonalista m'għamel xejn għall-isport. Meta kien il-Partit Nazzjonalista li inawgura l-kumpless sportiv fil-Kottonera, pixxina nazzjonali ġdida, il-ftuħ tal-Iskola Nazzjonali għall-Isport u proġetti maġġuri oħrajn inkluż Fawdex. Roberta Bela minnaħa tiegħu ftaħar bir-refurbishment li sar f'Taqali, proġett ieħor miftuħ u mwettaq taħt Gvern Nazzjonalista f'diskors mimli negattività, gideb u edit firħa. Mana tafu fej qegħdin.